L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Statistika tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea ikkonfermat li fix-xahar ta' April ir-rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna reġgħet lura għal taħt il-medja fiż-żona euro. Hawnhekk ħareġ kif fix-xahar imsemmi ir-rata inflazzjoni f'pajjiżna kienet ta' 2.3% waqt li r-rata medja ta' inflazzjoni fiż-żona euro kienet ta' 2.4%. Dawn iċ-ċifri tal-Eurostat ikkonfermaw li r-rata tal-inflazzjoni naqset sew għat-tielet xahar konsekuttiv mindu daħlet fis-seħħ l-inizjattiva Stabilità mill-bidu ta' frar li għadda. L-inizjattiva li saret wara it-tielet patt soċjali bejn il-Gvern l-importaturi u l-ħwienet rat il-prezzijiet ta' aktar minn 450 prodott tal-ikel essenzjali joħsub mill-inqas 15% kif se jibqu stabbli s'Ottubru li ġej. Dan hekk kif jannar li għadda qabel bdiet l-inizjattiva Stabilità, ir-rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna kienet ta' 3.7%. Imbagħad ir-rata tal-inflazzjoni naqset b'mod sinifikanti hekk kif fi frar naqset għal 3%. F'Marzu niżlet għal 2.7% u issa fix-xahar li għadda niżlet għal 2.3%, tnaqqis ta' 1.4% f'perjodu ta' 3 xhur biss. Fil-bidu tas-sena, il-Bank Ċentrali ta' Malta kien bassar li r-rata l-inflazzjoni se terġa' tinżel għal livell taħt 2% fi żmien sentej. Iżda din il-mira issa tinsab viċin li tintlaħaq ferm qabel u tintlaħaq dalwaqt. Il-ġimgħa l-oħra, f'kumment lil One News, il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, il-Professur Edward Cicluna, kien sansitra irrefera dwar il-pożittività tal-miżura Stabilità. Aħna ngħidu sakemm l-inflazzjoni tiġi ankrata fejn irriduha ta' 2%, kwalinkwa ħaġa li timbotta hemmhekk tagħmel tajjeb.